F'konferenza tal-aħbarijiet il-ġimgħa filgħodu il-Kap Nazzjonalista Alex Borg qalli l-poplu issa jixtri l-inbit mir-ristoranti bil-flus li l-Partit Nazzjonalista hija tiwiegħed fil-proposti tiegħu. Inti l-poplu jekk forsi qabel kien imur jiekol u ma jixtrix inbit, issa peress li ħantuh iktar flus, dan ikun jista' jixtri flus xkun inbit. Din ma kienitx l-unika dikjarazzjoni surreali minn Borg. Fil-fatt f'tentattiv li jaħbi l-iżbalji ta' matematika bażika li jagħmel fl-ispiża tal-miżura tat-taxxa tiegħu u saħansitra prova jitfa' l-ħażin tiegħu fuq il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana. U lill-Ministru Clyde Caruana jiena x'in jitkellem fuq costings u mhux costings, jiena ma nafx kemm għandu credibilità. Il-kelliem ewlieni nazzjonalista għall-Finanzi Adrian Delija li kienu stess li preżenta ċifri żbaljati fuq il-wedda tat-taxxa saħansitra ddikjara li l-kalkoli ħżiena tiegħu huma biss l-immaġinazzjoni tal-Ministru tal-Finanzi. There is no discrepancy. It's the figment of imagination of the Minister of Finance. L-iskumdità fuq dan is-suġġett kompli toħroġ fid-der fatta mistoqsijiet li bdew isiru lill-esponenti nazzjonalisti fejn mill-ġdid il-Kap Nazzjonalista kien kostret idur fuq il-predeċessur tiegħu Adrian Delija biex iwieġeb id-domandi minn floku. X'inhi l-pożizzjoni tal-PN fuq miżura bħal din u taħseb li tista' tkun ikkunsidrata f'Malta? Ħanibda bl-ewwel waħda jiena.